L-ewwel kelliem min-naħa tal-Gvern kien il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li ma jistax jifhem għalfejn qed jitressaq dan il-vot ta' sfiduċja għaliex dan il-Gvern hu marbut ma' programm elettorali u l-Gvern qed jipprova jimxi ma' dan. Jisħaq li l-Gvern ikun sfiduċjat meta jkun falla minn dawn il-wegħdi, iżda dan il-Gvern hu leali lehom. Kompla jgħid li dan hu Gvern li bih pajjiżna miexi kontinwament il-qudiem. Dan huwa Gvern illi bih pajjiżna kontinwament miexi l-qudiem. Jisħaq li l-akbar preġju tal-Gvern Nazzjonalista u li għandu viżjoni għall-pajjiżna, anke fil-qasam tas-saħħa. Fil-fatt, l-akbar preġju ta' dan il-Gvern huwa proprju li għandu viżjoni għall-pajjiżna. Il-Ministru ftaħar bir-rekord tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa fejn fost l-oħrajn semma l-ispiżjar tal-għażla tiegħek u l-operazzjonijiet fil-Mater Dei. Temm id-diskors tiegħu battak fuq il-Partit Laburista u l-Kap tal-Oppożizzjoni, iżda fl-ebda ħima tkellem dwar il-kriżi fit-tmexxija tal-Gvern Nazzjonalista. Wara qed tkellem l-eks-Ministru Nazzjonalista Francis Ahmed Demek li qal li Joseph Muscat huwa lupu li jrid jaħtaf l-opportunità tal-poter. Deputat Nazzjonalista sostna li Joseph Muscat ikkopja lil Barack Obama għal istqarr li jrid joffri tama lill-poplu Malti. Qal li l-poplu Malti m'għandux bżonn tama għaliex f'pajjiżna kollox jinsab mixi tajjeb peress li m'hawnx protesti fit-toroq bħalma qed jiġri fil-Greċja. Zammed Demek qal l-ambasċaturi tal-pajjiżi barranin qegħdin jistaqsu lid-deputati Nazzjonalisti kif qed jagħmlu dan is-suċċess kollu sabiex b'hekk ikun jistgħu jimplementaw politika ekonomika f'pajjiżhom mibnija fuq dik tal-Lorenz Gonzi. Għaliex meta tiltaqa' ma' nies f'ambaxxati u jgħidulek għajdilna x'sinajdu lill-gvernijiet li aħna nirrappreżentaw. Għax intkomandkom dar riżultati li huma aħjar minn tagħna. Sostna wkoll li kieku ma kienx hemm il-maltemp ekonomiku kieku l-Partit Nazzjonalista kien jindura lil Malta bid-deb. Naħseb li kuf dik iċ-ċirkostanza konna nispiċċaw nibdew ninduraw il-pajjiż bid-deb. Minħa tiegħu d-deputat Nazzjonalista Michael Gonzi fid-diskors tiegħu qal li l-pajjiż għandu jkompli sejjer kif miexi bħalissa. Skontu il-backbench dejjem ta' kontribut u kull deputat irid japprezza li hu mhuwiex il-Gvern jew l-Eżekuttiv.